Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa skont l-intenzjoni ta' Rudina Paparvoga u Emilia Beata. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqa tagħna mal-Mulej Ġesu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin namlu l-Quddisa tal-Verġni Mqazza Marija f'jum is-Sibt. Nitolbu. Għamelu Mulej Alla tagħna li aħna għaddejja tiegħek inkunu dejjem qawwija u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem u li bit-talb glorjuż tal-Imqazza Marija dejjem Verġni ninħelsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu ilena ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għali mill-ktieb ta' Rut. Naomi kella wieħed jiġi minna min naħa ta' żewġa. Kien bniedem għani ħafna mill-familja ta' Elimelek u kien jismu Boaz. U Rut il-Moabija qalet in-Naomi ħammur fir-raba u nlaqqat iżbul minn wara min juri ħniena miegħi. U Naomi weġiba, mu binti, u marret tlaqqat fir-raba minn wara l-ħassada u messita għalqa minn ta' Boaz li kien wieħed mill-familja ta' Elimelek. U Boaz qal lil Rut, ara, keda tisma' binti, tmux tlaqqat falka oħra u lanqas m'għandek twarrab minn hawn ibqa' mal-ħaddiema bniet tiegħi. Żomm għajnejk fuq l-alka li jkunu jaħsdu u imxi warajhom. Ara, wissejt il-ħaddiema biex ma jmissukx. Meta jieħdok il-għaġġ mur ħdejn il-ġarar u jixrob minnejn jixorbu il-ħaddiema. U niżlet wiċċa fl-art u qaltlu, kif sibt ħniena f'għajnejk u ħarist lejja jien mara barranija. U wieġeb Boaz, qaluli kull ma għamilt mal-kunjata wara il-mewt ta' żewġek. Ħallejt il-missierek u l-ommok u l-art welidek u tlaqt għalant poplu li jien xejn ma kont tafu qabel. Boaz ħal ir-Rut u saret martu u resak lejja u l-mulej ta' li titqal u tilet iben. U n-nies bdew jgħidu lin-Naomi, imbierek il-mulej li ma ċaħdekx minn qarib feddej illum. Ismu ikun magħruf f'Iżrael u jfarraġlek ruħek u jwiżinnek fi xjuħitek għaliex wilditu Mart ibnek li tħobbok u li għalik hija aħjar minn 7 uliet. U Naomi ħadet it-tarbija u kedita f'ħoġora u ħadita biex trabbija. U n-nisa tawa isem u qalu, Naomi tweldilha tifel u semmewh Obed u missier Ġesse, missier David. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sam responsorjali ngħidu fl-imkien. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu, mix-xogħol ta' ejdejk inti tiekol, ħini jint u riskek tajjeb fl-imkien. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dirja mmiela fl-irkejjen ta' darek u liedek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek fl-imkien. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sijon, jalla tara il-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha fl-imkien.
ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Jekk ġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-missier ta'kom wieħed hu dak li hu fis-smewiet u l-mexxej ta'kom wieħed hu il-Messija. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: fuq il-katedra ta' Musaj għadu l-kittieba u l-Fariżej. Mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh, iżda tagħmlux kif jagħmlu huma, għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jorbtu qatet kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor, waqt li huma stess anqas b'sebaħħhom wieħed ma jridu jħarkuhom. Kull ma jagħmlu għamluh għal għajnejn in-nies. Għalhekk ikabru il-filatteri u jtawlu l-ġmiemel tagħhom. Iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem is-sinagogi u jixtiequ li min isellmilhom fil-pjazzezz u lin-nies isejħulhom Rabbi. Imma intom tħallux min isejħilkom Rabbi, għax li mallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll aħwa u ssejħu lil ħadd missier fuq din l-art, għax il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smewiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja, għax il-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. Il-kbir foskom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej. U tieżies il-Vanġilu tal-lum hija l-kelma ta' Alla li qed jgħidli lili u lilek illum. U hawnhekk qiegħed jikkritika l-kittieba u l-Fariżej li kienu l-esperti tal-kelma ta' Alla. U qed jgħidilhom is-suġġerimenti li jagħmlulkom għamluhom, imma tħarsux lejn il-mod ta' kif jgħixu. Ħafna drabi dan jiġri lilna wkoll. Ħafna drabi aħna niskandalizzaw ruħna mill-mod tal-imġiba tagħna ta' xulxejn. Imma rrid nirrifletti u nagħmel punt interessanti fejn ngħid imma jien. Meta tara xi ħadd li inti tistenna li hu ħajatik eżempju tajjeb. U aktar milli eżempju tajjeb jiskandalizzak. Imma mbagħad irrid nagħmel din il-mistoqsija, imma jien qed ngħix u l-imġiba tiegħi qed nagħmilha għal dan il-bniedem, għal dan is-saċerdot, għal dan il-ħaddim ta' fabbrika, għal dan ta' fuqi, il-mod ta' kif iġġib inti fuq ix-xogħol. Int qed tagħmilha għal min qed nagħmel dan. Għal Alla jew għal bniedem. Meta nara l xi ħadd li qiegħed jiżbalja, aktar milli niskandalizza ruħi, jekk nista' jien u tarah li dispost li jilqa' is-suġġeriment tiegħek ipprova jiftaħlu għajnejh. Imma fuq kollox itlob għalih biex jintebaħ mill-iżbal tiegħu u ma jkomplix ifixkel lill-oħrajn. Iveżis ħafna drabi il-koll kemm aħna nistgħu nkunu tfixkil ta' xulxin għall-oħrajn. Ħafna drabi anke
il-ġenituri ġieli jkunu tfixkil anke għall-istess uliedu. Propju f'dawn il-jiem ġie naqra ta' tifel ċkejken u qalli jiena ma mmux qudiesa għamilt tqarbina l-ħadd. Qedlu għaliex sabiħ? Qalli għax jiena l-mami u d-dedi ma jridux jiġu il-Knisja. Imma mbagħad qalli xi ħaġa sabiħa. Qalli imma mbagħad immur mat-teacher. Qalli għax toqgħod fentana u immur magħha tiġi għalija hi. X'jiswa billi noqgħod nikkritika l-ġenituri? Kemm hu jisbaħ li persuna li għandha ftit sens komun talbet il-permess u tieħdu hi il-Knisja. Hekk ukoll aħna eżies jeħtieġ ngħinu lil xulxin. Jeħtieġ irresqu l-xulxin għand il-Mulej Ġesu. Għax ħafna drabi jiġrilna dik is-sentenza li bija itemm il-Vanġelu. Min jitolla jitbaxxa, imma min jitbaxxa jitolla. Ma ninsewx din is-sentenza tot l-ewwel qabel kollox mhijiex paroli imma fatti. Din is-sentenza għexa Ġesu. Ġesu li kien loli l-ewwel wieħed jitbaxxa isir bniedem bħalna f'kollox minn barra id-dnub, narawh fl-aħħar ċena jilbes il-fardal tal-qadi u fil-passjoni jiġi merfuħ imsallab u jiġbidna lejh meta aħna naraw l-imħabba tiegħu. Ejjew nitolbuh il-Mulej jagħtina il-qawwa u l-kuraġġ biex dak kollu li nagħmlu f'ħajjitna nagħmluh biex jidheru u nagħmluh b'imħabba. Jeħuti eżies nresqu it-talbit tagħna fil-ġrejn il-Mulej bl-interċessjoni ta' Omna Marija. Nitolbu għall-Knisja sabiex tkompli tgħallimna u twaslilna u tenna ngħixu il-kelma ta' Alla. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex ma jkunux skandalizzati mill-iżbalji tagħna, imma b'kuraġġ jarfu is-sabiħ li hemm f'kull bniedem u jażlu il-Mulej Alla fl-ewwel post ta' ħajjithom. Nitolbu għall-familji tagħna biex inkunu tassew sosten ta' xulxin, familja li tikber fl-imħabba fil-preżenza ta' Alla. Nitolbu għall-morda u dak kollha li jduru bihom sabiex isibu verament persuni li jduru bihom, li juruhom l-imħabba, li jagħmluhom kuraġġ, li jtaffu id-dbatijiet tagħhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' missier Qaddis dan it-talb li aħna ressaqnielek u dak kollu li hemm fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Inti tafna għax aħna tiegħek. Għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex jenna nimxu warajk f'kull deċiżjoni li nagħmlu. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Feliz
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw bil-qima t-tifkira ta' Omm Ibnek, għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, aħna stess nkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr u nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek imma li żjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Aħna nfaħru l-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess innu tarat il-ħajr li għamlitlek Omm Ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuqha l-ħnina tiegħek bla tarf meta ħariest lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna Ibnek Ġesu Kristus Jedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċ, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewient mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam dan id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi riġrad il-ħajr dan id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li lna nieħdu sehem il-ġisem u id-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu.
Jenata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekdo fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru li minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apposti tijek inħallilkom isliem, natikom isliem tijaj, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek. Għatija isliem u laqda li jent trid fija, jent li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej, aħna niċċelebraw il-festa it-tifkira tal-om qaddisa ta' ibnek. Inti tajtna semm il-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni. Bi Kristus Siedna. Jew ngħidu dawn it-tliet Ave Marijiet u nitolbu fuqna hekk l-għajnuna ta' Marija biex aħna nkomplu namlu dejjem it-tajjeb b'imħabba u b'fidi. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.